Anzjan ta' 83 sena ġie salvat mill-Pulizija u CPD wara li waqa' falqa fiż-żona tal-Ġnejna. Il-każ seħħ matul il-lejl li għadda meta l-membri tal-Protezzjoni Ċivili kienu msejħa biex iwettqu operazzjoni ta' tiftix u salvataġġ fil-limiti tal-imġar minħabba li kien hemm raġel rappurtat nieqes. F'ħidma mill-qrib mal-Pulizija u wara sija u nofs ta' tiftix, it-timijiet ta' CPD llokalizzaw lill-anzjan ferut falqa u ittella mill-post u ġie trasferit lejn tim mediku illi wasal fiż-żona mill-Isptar Mater Dei. L-anzjan ittieħed l-emerġenza fejn ingħata l-assistenza meħtieġa. Ħadd ma weġġa wara li vann abbandunat ħajn nar fil-limiti ta' Haddingli. Il-każ seħħ tard filgħaxija meta pumpieri mill-istazzjon numru 4 issejħu falqa fejn kien hemm dan il-vann illi imbela mill-fjammi. Dan in-nar qawwi ġie kontrollat mill-membri ta' CPD illi assiguraw li ma kienx hemm aktar periklu fiż-żona tal-madwar. Fil-post waslu wkoll il-Pulizija tad-Distrett li qed jinvestigaw il-każ. Pumpieri minn 3 stazzjonijiet differenti ta' CPD kienu msejħa fil-Gżira it-tlieta wara nofsinhar minħabba nirien li ħakmu binja abbandunata. Il-każ seħħ fi triq Enrico Mizzi għall-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar. Fil-post waslu pulizija kif ukoll uffiċjali ta' CPD li kkontrollaw b'suċċess in-nirien. Wasal ukoll tim mill-Isptar Mater Dei għalkemm fortunatament ħadd ma weġġa f'dan il-każ għal xi ħin it-triq kellha tingħalaq sakemm il-fjammi ġew kontrollati.